Storja oħra mill-ktieb ta' Charles Asa Min fuq il-adba jisimha Godwin. Jekk kien hemm tifel imqareb fit-triq, dan żgur li kien Godwin, dan kien oħxon daqs il-katuba tal-banda tar-raħal. U dan dejjem kien jagħmel xi waħda minn tiegħu, dejjem jara x'se jivvinta. Meta konna fir-raba' klassi tal-iskola primarja qed inħejju biex nagħmlu l-eżami għal-liċeo, kellna bħala għalliem lis-Sur De Bono li sal-wirdien kien jibża minnu. Kellu ħarsa tinfidlek qalbek u l-mustaċċi folti u suwed li kellu taħt imnieħru kienu jagħtuh dera ta' wieħed li ħadtu xejn ma kien jistalih. Kemm konna nibżgħu minnu? Mela dan l-imbierek ta' għalliem kellu sistema li flok ma jagħtina daqqa bir-riga meta ma nġibux ruħna sew jew nitkellmu fil-klassi, kien jikteb isimna fuq karta u jimmarka b'salib kull darba li niksru xi waħda mill-liġijiet sagrosanti tal-klassi. Imbagħad kwarta qabel ma mmorru d-dar, kien iqum, jaqbad il-karta u jibda jsejħilna wieħed wieħed biex inħallsu d-dejn. Karwana 4, Kallejja 6, Spiteri 1. Jien ġieli mesniex daqtejn u kont inħosshom ħafna. Mhux l-ewwel darba kont immur lejn posti bid-dmugħ f'għajnejja. Sakemm is-Sur De Bono kien ikun medi jfaqqa daqqa wara l-oħra b'dik ir-riga twila li kellu li min jaf kemm sawtet tfal, il-klassi kollha kienet tkun fl-akbar silenzju. Kulħadd imbeżza u mwerwer jara dak is-sadiżmu tas-Sur De Bono. Meta kien il-lesti kien jgħidilna, dan għal-ġid tagħkom. Meta tikbru għad tirringrazzjawni. Jien din qatt ma stajt nifhimha u llum xorta waħda nqis dak is-swat bħala xi ħaġa kera u sadista. Dawk li kienu jissejħu għas-swat kien joħorġu ħdejn il-mejda tas-Sur De Bono u dan jibda jagħti d-daqqiet fuq il-pala tal-id. Kien hemm il-konċessjoni li tista' ma taħodhomx kollha f'salt, iżda taqlaq waħda u sakemm idur lill-oħrajn tkun tista' tistrieħ xi ftit. Tistgħu timmaġinaw kif kienet tkun il-pala tid Godwin li tista' tgħid kuljum kien jissejjaħ fost il-kriminali tal-klassi. U dejjem ilaqqat l-akbar numru ta' daqqiet. Mela darba, dan Godwin ġietu idea brillanti. Waħda mill-ħafna li kienu jiġuh u li dejjem wassluh fl-inkwiet. Taf se nagħmel illum? Qalli hekk kif konna wara xulxin fil-kuritur qabel ma dħalna fil-klassi. Se nidlek idi bix-xaħam biex meta s-ser jagħtini bir-riga din biżloq u ma weġġax. Fil-basket kien ġab miegħu xi ftit xaħam imgeżwer ġo karta strazza. U hekk kif wasal il-ħin tal-kastigi, Godwin ħejja ruħu għal dak li kien ġej. Godwin, 6! Għajja li mħallef bojja. Jien ħarist lej ħabibi. Kont nitħassru. Vera li kien imqareb, imma kulħadd kien iħobbu għax kien qalbu tajba u ċajtier. Kont inħoss għalih naraħ ta' kuljum jaqla dak is-swat b'dik linja ma' misħuta tas-Sur De Bono. Godwin tbissem minn taħt il-bank u rini idu u rajta midluka bix-xaħam. Hekk kif wasal quddiem is-ser, Godwin ħareġ idu l-midluka. Iżda s-Sur De Bono għal xi raġuni jew oħra għallu bleħen żorr l-oħra. Imma aħjar fuq din ser, beda jipprotesta Godwin. Iżda mas-Sur De Bono ma kienx hemm argumenti. L-oħra għatlek, reġa' qallu b'dak il-leħen awtorevoli. U miskin Godwin kellu jaqla 6 daqqiet tal-infern kif konna nsejħulhom fuq lid li ma kienitx midluka. Ħaqni, qal hekk kif konna barra fit-triq lejn id-dar. Ħaqni għax misnidliktom it-tnejn. U l-għada hekk għamel. Meta s-Sur De Bono sejjaħlu biex joħroġ lejn il-mejda tal-ħaq biex jingħata l-kastig tal-ġurnata,
Godwin ħareġ idejh it-tnejn u qal lis-Sur De Bono, fuq li ma ser, din jew din. Li ma trid, wieġbu l-imħallef Bojja. Godwin ippreżentalu idu x-xellugija. Is-Sur De Bono għolla r-riga u niżżilha b'saħħtu għal fuq il-pala tit Godwin. Iżdek kif ir-riga messet mit Godwin, din żelqet fuq ix-xaħam li kien hemm midluk mal-pala ta' id Godwin u baqgħet sejra l-isfen lejn l-art dritt tal fuq l-irkoppa tas-Sur De Bono. Kemm għajjatek kif ħass irkobtu tfaqqa? U kien fraħna aħna għax għal darba dik il-misħuta rija kienet waħlita l-sida. Imma Godwin ma spiċċax tajjeb, mitluf bluġieħ u bir-rabja, is-Sur De Bono ħataf lil Godwin minn widintu u li ma kienx għas-Sur Mast li f'dak il-ħin kien daħal fil-klassi, ma nafx jekk Godwin kienx jispiċċa b'widna waħda. Illum Godwin madux magħna, imma jien qatt ma ninsih. U qatt ma ninsa l-praspar li kien jagħmel li sal-lum għadhom iġibuli tifkiri sbieħ u ta' nostalġija. In-nanna ta' Godwin kienet tħobbu daqs il-milmi ta' għajnejha u kienet tagħtih kull ma jitloba. U kull ma kienet tagħtih nantu kien jaqsmu magħna. Kull filgħodu kien jiġi l-iskola mobbi bil-ħelu, ċikkulata u ħwejjeġ oħra li ftit minna konna nistgħu nixtru. U hawnhekk forsi hawn min qed isaqsi, imma kif in-nanna ta' Godwin li kienet tħobbu daqshekk qatt ma ġiet l-iskola u għamlet għas-Sur De Bono. Ġiet iva, u mhux darba. Iżda kull darba kienet tmur lura rasa mistrieħa li dak li kien qed jagħmel is-Sur De Bono kien għal ġid tagħna biex nitilgħu ir-riġiel. Is-Sur Mallija kien jaf is-Sur De Bono kien jaf iserħilha rasa. Qabel ma nħalli t-tifkiriet ta' sieħbi Godwin, ħansemmi żewġ praspar oħra minn tiegħu.